Il-ktib li għandi fidejja, dal-ktib żgħir, u wieħed miktub fis-seklu 16, jiġri iktar minn 500 sena ilu. U ktib miktub minn kavallier tal-Ordni ta' San Ġwan, Fra Sabba da Castiglione. Hawnhekk hawn ġabra ta' ħsibijiet ta' talim li Fra Sabba ġabar u pubblika għal neputi tiegħu li kien għadu kif daħal kavallier mal-Ordni. Fra Sabba xtaq illi jgħaddi l-esperjenza li kellu fil-ħajja ta' kavallier lin-neputi tiegħu biex jgħinu jasal il-qudiem fil-karriera tiegħu bħala kavallier. Hija interessanti wkoll għax huwa eżempju ta' ktieb li jispjega kif għandu jaġixxi bniedem imma qegħdin naraw fis-seklu 16. Ġifieri nibdew naraw il-sens ta' tarif li hemm fuq l-abitudinijiet tan-nies ta' dak iż-żmien. Ftit snin qabel kien diġà ppubblikat ktieb iktar famuż, il-Corteggiano, minn kombinazzjoni minn kuġin ta' Fra Sabba, li spjega kif bniedem għandu jaġixxi fil-qorti, pereżempju, fil-palazzi ma' nies importanti u hekk. Imma Fra Sabba hawnhekk inniżżel pariri imma li huma speċifiċi għal kavallier, għax rridu niftakru, kavallier ma kienx jgħix dejjem mhux biss Malta, imma kienu jgħixu wkoll fil-kommende jew fil-sptarijiet li kienu inkarigati għalihom fil-pajjiżi diversi tal-Ewropa. U hawnhekk Fra Sabba jagħti parir li deputi tiegħu kif għandu jaġixxi, kif għandu jieħu ħsieb l-apparenza tiegħu, kif għandu jagħmilha man-nies, imma anke affarijiet oħrajn ta' kif għandu jieħu ħsieb il-proprjetà li hija inkarigata lilu, pereżempju jekk ikun fdat b'kommenda jew bl-isptar wieħed mill-ħafna sptarijiet li kellha l-ordni fil-pajjiżi diversi tal-Ewropa. Aspett interessanti ta' dan il-ktieb huwa li mill-lider ma kienx popolari biss mal-kavallieri, imma anke ma' nies oħrajn li ma kellhom x'jaqsmu xejn mal-ordni fl-Italja, għax ġie ppubblikat 23 darba fl-Italja stess. Imma interessanti għalina u Malta għax juri ċertu aspetti ta' ħajja ta' kavallier li ma nafux ħafna dwaru sissa. Pereżempju, kapitlu interessanti li hemm huwa kapitlu dwar kif kavallier kellu ikollu interess fl-arti u kif idealment jitgħallem dwar l-arti biex ikun jista' jitkellem ma' kollezzjonisti, nies iktar importanti jew ta' età ikbar li jkollhom kollezzjoni. Għax kif nafu l-arti għadha sal-lum suġġett li wieħed jista' jitkellem, jkollu konversazzjoni ma' ħaddieħor dwar aspetti tal-ħajja li huma interessanti u sbieħ. Interessanti wkoll dwar dan il-ktieb huwa il-ritratt nistgħu ngħidu l-portrait ta' Fra Sabba li hemm fuq quddiem. Hawnhekk Fra Sabba qed juri lilu nnifsu fl-istudju tiegħu, fl-istudjolo. U qegħdin narawh qed jikteb u mdawwar bil-kodba kif ukoll l-eraldika tiegħu tal-familja tiegħu li turi li hu kien ukoll ta' ġej minn familja nobbli. Dawn huma kollha aspetti li hu xtaq il-lider imdawwar bihom biex qisu jkun qed jurina kif jixtieq illi aħna inħarsu lejh. Jiġifieri mhuwiex ritratt ta' kavallier fil-gwerra jew jiġġieled jew imlibbes bil-korazzi pereżempju jew iżomm xabla f'idejh, hawnhekk qegħdin naraw kavallier studjuż u da l-iktar li xtaq iwassal lin-neputi tiegħu. Iż-sbuħija tat-tagħlim, iż-sbuħija tal-arti u kif għandu jaġixxi b'mod appropriat għal persuna tal-Ordni ta' San Ġwan.